Proċess ivvizzjat, nieqes mit-trasparenza u biksur ta' liġi. Dan huwa l-mod kif kien deskritt proċess tal-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan brabta ma' proġett ta' 13 miljun euro. Il-proġett kien jinvolvi bini ta' dar tal-anzjani, parkeġġ u uffiċini tal-Kunsill Lokali f'San Ġiljan u x-xogħol kien sejrant kumpanija tal-kuntrattur Zaren Vassallo. Kien il-bord ta' gvernanza tal-Kunsill Lokali li kundanna l-mod kif tmexxa l-proċess. Iżda l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ħadd m'għandu jerfa' responsabbiltà. Però f'dak il-każ partikolari ma kienx hemm ksur ta' liġi u aħna ma naqblux illi dan kien każ fejn kien hemm ksur ta' liġi. Il-Bord ta' Gvernanza tal-Kunsill Lokali ikkonferma li l-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan, immexxi minn Peter Bonello, naqas milli osserva l-liġijiet u regoli marbuta mal-kuntratti pubbliċi fil-każ ta' sejħa ta' espressjoni ta' interess għall-iżvilupp ta' dar tal-anzjani fost l-oħrajn. Dan wassal biex f'Awwissu tas-sena l-oħra, il-Gvern talab biex ikun revokat permess. Fost oħrajn, il-Kunsill għażel sieħeb strateġiku f'5 ijiem u aġġudika kuntratt fi 3 ijiem ta' xogħol fil-ġimgħa tal-Festa ta' Santa Marija. Il-Bord ta' Gvernanza saħaq li l-proġett ta' dan il-kobor kellu jkun fdat fidejn kumitat speċifiku appuntat mill-Kunsill Lokali u li fih ikun hemm esperti tekniċi u persuni ta' esperjenza. Minflok iżda l-Kunsill ta' San Ġiljan għażel perit ikkommissjonat minnu biex jagħmilha ta' prosekutur, ġurat u mħallef fl-istess ħin. Lanqas kienet ipprovduta faċilità ta' appell għal min ħassu iggravat bid-deċiżjoni. Iżda għal Simon Busuttil dawn mhumiex affarijiet li xi ħadd irid jerfa' responsabbiltà għalihom u għal mistoqsijiet ta' One News qal Jiġifieri l-aktar li wieħed seta' jgħid f'dak ir-rapport ta' l-Bord ta' Governanza kien illi kien hemm xi mistoqsijiet dwar il-proċess kif sar. Ma naħsibx illi kien każ illi l-Partit Nazzjonalista jieħu xi passi fil-konfront ta' xi ħadd.